Imnedija regolamenti ġodda marbuta mal-kummerċ tal-prodotti agrikoli ta' Malta u ma' swieq Maltin għal-kummerċ agrikolu. Dawn se jassiguraw li l-prodott li se jixtri l-konsumatur ġej mill-għeliq tal-bdiewa lokali Awċin u Maltin. Dawn ir-regolamenti se jissaħħaħ l-użu tal-kaxxi l-ħodor, issa se jitwaħħlulhom tikketti obbligatorji għal prodotti mibjuwa mill-Plitkalija. Il-President tal-Aqda Bdiewa TV Malcolm Borg qal li dan se jkun ta' sostenn għal bdiewa, produtturi lokali, xerrija u aġenti tal-beħ fil-waqt li se jsaħħu l-fiduċja tal-konsumaturi fil-ħxejjex lokali. Hija liġi pożittiva speċjalment minħabba l-fatt li hemm xbajna nisimgħu u xbajna naraw ċirkustanzi fejn hemm min ibih il-fruttu ħaxix biex iqarraq bil-konsumatur jitfa' il-prodott ta' barra fil-kaxxi ta' Malta. Is-Sur Borg qal li din il-pratika kienet qed tolqot lis-settur fil-laħam il-ħaj. Imma ma kienx hemm qafas legali biex xi ħaġa bħal din tittieħed azzjoni fuqha. Issa fl-aħħar dan qafas legali qiegħed hemm bħalma ġie imnied illum u qegħdin nisperaw li dan il-qerq bil-konsumatur jieqaf darba dejjem. Fi żmien xarejn il-Malta Food Agency li se tkun qed ħares dawn ir-regolamenti se tkun qed toħroġ linji gwida u direttivi għall-operat fis-settur. Se jsiru wkoll numru tal-laqgħat mal-operaturi tas-settur u kampanja ta' informazzjoni biex tgħin fit-tranzizzjoni. Dak li tħabbar illum ħajati sigurtà li ħajkun qisu il-passaport ta' dak il-prodott. Għaliex ħin ħajitlaq mill-għalqa sakemm jasal għand il-konsumatur se jingħata aktar aċċess lill-konsumatur biex ikun jista' jara dak il-prodott minn fejn ġej. U din tagħti serħan il-moħħ li ma jkunx hemm abbuż anki tal-prodott Malti. L-Aġenzija se tkun responsabbli wkoll mill-infurzar tar-regolamenti bekk uffiċjali tagħha se jkollhom l-awtorità biex jassessjaw il-każijiet fil-waqt li jipprovdu informazzjoni u jieħdu azzjoni ma' dawk involuti. Il-Ministru għall-Agrikoltura Anton Refalo qal li dawn ir-regolamenti huma wegħed elettorali u pass importanti biex il-prodott li jkun qiegħed fil-kaxxi tal-Plitkalija jkun verament prodott lokali.